Insemmilkom ħbib u fisem sħabi ta' Malta Messenia kan nilqakom għal dan il-programm, programm li qed isir qed jiġi rrekordjat fi żmien eċitanti u interessanti għaliex għaddejjin propju din il-ġimgħa għaddejjin mill-ewwel festi, l-ewwel mis-seba' festi li Alla ordnanna biex inżommu fil-kelma tiegħu, festi li ħafna rriferu għalihom bħala tallud, dispeċin huma żbaljati immens għaliex daw il-festi Alla jsejħlhom tiegħu, il-festi tal-Mulej. Festi li Alla f'ħafna postijiet differenti fil-kelma tiegħu fil-Bibja jgħidin nisma' daw iridu jibqgħu jiġu iċċelebrati għal dejjem minn ġenerazzjoni għall-oħra. Naraw kif anke l-Apostlu Pawlu fil-fatt jgħidilna biex niċċelebraw din il-festa li għaddejjin minnha din il-ġimgħa, mhux billi noqogħdu innatfu id-dar u naraw li m'għandniex kmira fiha ma li ma jkollniex kmira f'qalbna. Imma l-fattu li Pawlu qed jgħidilna il-festa trid tiġi iċċelebrata xorta. X'inhuma l-festi li għaddejjin minnhom? Dan il-programm qed jiġi rekordjat it-14 ta' April u propju is-Sibt li għadda fit-12 ta' April iċċelebrajna il-festa tal-Għid il-Kbir. Għaliex nhar is-Sibt li għadda fil-12 ta' April għax il-kelma tal-Alla tgħidilna fl-14 ta' l-ewwel xahar niċċelebraw din il-festa u l-kalendarju tal-Alla fil-kalendarju tal-Alla l-ewwel xahar ta' Nisan huwa bħalissa għaddejjem minnu bħalissa u nhar is-Sibt kien l-14 ta' dan ix-xahar. U allura biex insegwu u nobdu dak li Alla qed jgħidilna għamilna din iċ-ċelebrazzjoni nhar is-Sibt, ċelebrazzjoni fejn fiha iċċelebrajna il-ħelsien ta' missirijietna mill-jasar ġewwa l-Eġittu ma ninsawx li kien Alla li ħeles il-poplu ludi minn ġewwa l-Eġittu mill-iskjavitu u aħna wkoll ma dak il-ħsieb bħala kredenti f'Jaxua il-Messija li huwa s-situ sal-futur tagħna iċċelebrajna wkoll il-ħelsien tagħna mill-ħakma ta' Dnub, iċċelebrajna il-fidwa li provda għalina Jaxua meta ġie imsallab għalina fuq l-Ewda. Il-bieraħ mbagħad biex inkomplu nsegwu dak li jgħidilna Alla l-missier fil-kelma tiegħu kienet l-festa. Il-bieraħ kienet l-ewwel ġurnata tal-festa tal-ħobs Żbuq. Festa li hija twila sabatijiem u f'dawn is-sabatijiem kredenti bħalna ta' Malta Messjanika nagħmlu sabatijiem ma niklux ħmira. Għaliex dan huwa kmandament Alla qed jordnanna u qed jgħidilna araw li f'daw is-sabatijiem ma tiklux ħmira. Huwa importanti li nisimgħu Alla x'qed jgħidilna u mhux nisimgħu biss imma anke li nobduh. U allura noqogħdu attenti biex matul dawn is-sabatijiem ma nieklu xejn li jkun fihom il-ħmira. Is-sinifikat warajha huwa sabiħ u interessanti kif diġà għedna l-Apostlu Pawlu għalilna biex inneħħu l-ħmira minn qalbna l-ħmira fil-Bibja għalkemm mhux dejjem imma l-ħmira fil-Bibja tissimbolizza id-dnub. U dak huwa li Pawlu qed jgħidilna neħħu l-minbeda, neħħu l-ħdura, neħħu l-lejra, neħħu l-gburija, neħħu dak li huwa ħażin minn ġo qalbkom biex tkunu tistgħu tiċċelebraw din il-festa. Nerġa' ngħid allura l-festa titteqpa' tiġi iċċelebrata. U din il-festa bdiet il-bieraħ u tispiċċa issa nhar is-Sibt li ġej. Ġifieri bdiet fit-13 ta' April u tispiċċa fit-19 ta' April. X'inhu l-iskop ta' dan il-programm allura? L-iskop ta' dan il-programm huwa li kuljum intella ħsieb qasir fil-fatt dan il-programm huwa naqra itwal minn normal għax irrid nagħmel din introduzzjoni biex il-poplu jifhem ta' x'qed isir. Imma f'dan il-programm ħanibdew nagħmlu ħsieb matul il-50 jum li wassalna għall-festa ta' Pentekoste. Għaliex aħna bħala poplu tal-Alla ordnati biex noddu daw il-50 jum. Issa biex noddu daw il-50 jum ma jfissirx li toqgħod timmarka fuq il-kalendarju tiegħu tiktab mal-ħajt 1 2 3 4 5 u taqta' 1 2 3 4 5 u taqta'. Il-ħsieb warajha huwa l-antiċipazzjoni li nistennew. U x'qed nistennew? Fil-fatt tagħlim li jiena għamilt anke din il-ġimgħa fil-Komunità Malta Messjanika naraw li l-festa tal-Għid il-Kbir, il-festa tal-ħobs Żbuq u l-festa ta' Pentekoste huma festa waħda. Waħda twassalna għand l-oħra. Allura għandna 50 jum fejn issa ħanitkellmu fuqhom ukoll għax huwa l-ħsieb tal-lum f'dan il-programm
Għandna 50 jum fejn b'antiċipazzjoni nistennew il-jum tal-ħsad. Ma ninsawx li f'Pentekost ġraw żewġ affarijiet, żewġ avvenimenti importanti. Fl-ewwel Pentekoste, l-ewwel Pentekoste kien seħħ fid-deżert taħt il-muntanja Sinaj meta Alla dakinhar fl-ewwel Pentekoste Alla ta' il-liġi tiegħu ta' it-Torà tiegħu l-istruzzjonijiet tiegħu kif għandna nimxu lill-poplu tiegħu. U jekk inti tikkonsidra lilek innifsek bħala parti mill-poplu tal-Alla, suppost li inti mlaqqam ma' Iżrael, jekk inti temmen li inti mlaqqam ma' Iżrael, allura tittobdi l-istruzzjonijiet li Alla ta' lill-poplu ta' Iżrael. It-tieni avveniment li kien ġara fil-jum ta' Pentekoste kien meta id-disċipli u l-apostli 120 ruħ miġburin ġo kamra għaliex kienu qed iżommu l-att ta' Pentekoste, dakinhar ta' Pentekoste ġew mimlija bl-Ispiritu Qaddis tal-Alla. Dak l-Ispiritu li meta inti tersaq lejn Alla l-missier jimlik bih huwa dak l-Ispiritu li Jaxuwa għalinna ikun aħjar għalikom li jiena immur, għax meta jiġi u l-Ispiritu Santu, l-Ispiritu tal-Alla, imexxikom fil-verità, imexxikom fit-Torà. It-Torà hija l-verità, l-kelma tal-Alla hija l-verità u ma jistax imexxik f'kelma oħra. U dan huwa il-messaġġ allura li issa irrid nibda nibni f'dan il-jum. X'jiġri illum ukoll huwa jum li għandna naħsbu fuq xi ħaġa għalinna Alla l-missier. Għalkemm mhijiex festa, imma qed jgħidilna illum huwa l-jum tal-ewwel frott. Mela l-ewwel kellna l-Għid il-Kbir, is-Sibt filgħaxija ma nżur ix-xemx iċċelebrajna kif tgħidilna l-kelma l-ikla tal-Għid il-Kbir. Il-bieraħ kienet l-ewwel jum minn 7 tal-ħofsa li hija festa, ġifri jum ta' mistrieħ, jum li tqattaw mal-komunità tfaħħal Alla u tistudja l-kelma tal-Alla, l-istess huwa nhar is-Sibt li ġej l-aħħar jum, imma mbagħad illum huwa il-jum fejn fih niċċelebraw l-ewwel frott. X'inhu huwa l-ewwel frott? Il-qawmien ta' Jexwa mill-mewt. Alla ma jinteressax mill-festi tal-bniedem, Alla ma jinteressax mill-festi li jagħmlu l-knejjes, Alla jinteressax mill-festi tiegħu. Jekk inti tiċċelebra kif suppost il-qawmien ta' Kristu mill-mewt, il-qawm ta' Jexwa mill-mewt, huwa proprju illum f'din il-festa l-ewwel frott. Għaliex għax Jexwa huwa l-ewwel wieħed li qam mill-mewt biex ma jerġax imut, jgħix għal dejjem. Huwa l-ewwel wieħed. Għalhekk huwa l-ewwel frott. U x'ġara fil-fatt wara li Jexwa qam mill-mewt. U fil-kelma naqraw illi Marija marret Madalena marret fuq il-qabar, rat il-ġardinar, ħasbitu l-ġardinar għalkemm fir-realtà Jexwa huwa l-ġardinar għax huwa l-bniedem li ħawel il-ġinien tal-Eden, imma dak huwa argument ieħor. Meta għarfet li kien Jexwa marret biex tan u marret biex tersaq leħ. U Jexwa Alla tmissnix illa li xadni ma ġejtx merfuħ il-fuq lejn missieri, għadni ma ġejtx glorifikat. Ħafna jgħidu għax għadni ma ġejtx imtella s-sema. Jexwa ma telax is-sema dakinhar, Jexwa tela s-sema. Wara li hemm il-perjodu jidher lill-apostoli d-disċipli u ma reġax ġie lura. Il-punt hawnhekk huwa li Jexwa qed jgħidilha għadni ma ġejtx merfuħ il-fuq lejn missieri, għadni ma ġejtx glorifikat. Imma mbagħad naraw kif ftit wara jidher l-apostli ħallihom imissewħ. Allura x'inhi d-differenza x'ġara bejn dakinhar li ġiet Marija u ma ħallix tmissu, Alla kien ħalli l-apostli ħallihom imissuh. U d-differenza hija iċ-ċerimonja li Alla għalinna biex nagħmlu illum f'din il-festa tal-ewwel frott fit-Tempju. Meta kien hemm it-Tempju ma' Jestus ta' Alla ġewwa Ġerusalem, Alla ordna l-poplu tiegħu biex illum imur it-Tempju jieħu miegħu kejla qamħ mill-ewwel ħsad, importanti li tkun mill-ewwel ħsad, mhux tixba' tagħmel ħobs mill-ħsad li taħsad u mbagħad jifdal naqra tgħid orajt ma li daħmur inti għall-mulej. Le, l-mulej tgħidilna mill-ewwel ħsad ġibu kejla qamħ u kienu ordnati biex ixejruha jollu għal fuq ixejruha
lejn Alla il-Missier. Bħala ringrazzjament bil-qoddim, bħala importanti li nifhmu li bħala ringrazzjament bil-qoddim tal-istaġun li issa għadu kif infetaħ tal-ħsad, biex ikollhom ħsad tajjeb, biex ikollhom ħsad abbondanti. Jafu li dan huwa xi ħaġa li Alla jippermetti u allura qed jiġu u qed jollu l-ewwel ħsad tagħhom b'antiċipazzjoni li Alla jgħinhom biex ikollhom ħsad tajjeb. U kien propju hawnhekk fejn Jexua kien preżenti fit-tempju. Għal-volja ma rfuħx in-nies, għaliex ma rfuħx in-nies, għax kienu diqhom il-mewt, kellu libsa ġdida. Ma setawx bħal ma rfitux Marija fuq il-qabel. L-istess ma rfuħx, l-istess disċipli, għax irridu ngħidu li kien hemm nies li kienu jemmnu f'Jexua qed jagħmlu din iċ-ċerimonja. Għaliex għax jekk mandament talla u d-disċipli ta' Jexua kienu jobdu l-mandamenti talla. Imma ma setawx jarfuh illa għaliex kellu libsa ġdida, ġisem ġdid. Imma kien qiegħed hemm u waqt li n-nies kienu qed joffru il fuq din il-kejla qamħ, Jexua kien qed jiġi merfuh il-fuq lejn Alla il-Missier. U allura issa kien qed jiġi glorifikat. Issa ġi glorifikat, issa li seħħet dik li Alla għalinna biex nagħmlu f'din il-festa, allura issa seta' jmur jiltaqa' mad-disċipli mal-apostli u setgħu jmissuh. Dik hija il-ħsieb wara għalfejn ġara dan kollu. Imma qed naraw u xi jfisser allura għalina issa bħala kredenti ta' Jexua l-Messija. Aħna li nemmnu li Jexua huwa s-situ tal-futur tagħna. Kif niċċelebraw din il-festa? L-ewwel qed ngħidu li ma tistax issir fit-total tagħha illa għaliex m'hemmx tempju, la m'hemmx tempju din iċ-ċerimonja ma tistax tibqa' ssir, imma ma ninsewx jgħidilna l-Apostlu Pawlu li aħna llum it-tempju ta' Alla, aħna llum it-tempju tal-Ispiritu Santu. Aħna illum kollettivament ħarriġna mill-Eġittu. Alla ħarriġna mill-Eġittu. U l-moment li Alla ħarriġna kollettivament mill-Eġittu bdejna l-esodu tagħna individwalment issa kulħadd irid jieħu ħsieb li jneħħi dik il-ħmira minn qalbu. Forsi l-ħmira tiegħek hija differenti minn tiegħi, tiegħi hija differenti minn ta' ħadd ieħor. Kulħadd għandu l-ħmira tiegħu xi jneħħi minn ġo qalbu. Tista' tkun mibeda, ejra, hemm ħafna affarijiet, gburija. U din hija l-festa allura tal-ħobsażmu. Imma mbagħad issa niġu għal dan il-jum. Dan il-jum li l-Apostlu Pawlu jgħidilna illi aħna qomna mill-mewt ma' Jexua. Aħna ssallabna ma' Jexua, għas-suppost li aħna nissalbu ma' Jexua, tajjeb nagħtu dak kollu li hemm ġo fina lill-Alla, dak li jagħmel Jexua meta ġie msallab ta' kollox lejn Alla l-Missier u hekk irridu nagħmlu aħna. U meta qed nagħtu dak kollu li għandna lill-Alla l-Missier, allura qegħdin inwettqu din iċ-ċerimonja. Qegħdin noffru kif jgħidilna l-Apostlu Pawlu jekk aħna qomna ma' Jexua mill-mewt, aħna allura parti minn dak il-frott. Jexua huwa l-ewwel frott u aħna warajha. U hawnhekk fejn irridu issa allura f'dan il-jum, fl-ewwel jum tal-att tal-kejl għax bil-Malti m'għandniex il-kelma Omer, aħna il-kelma Omer fil-fatt nirreferu għal dan il-perjodu bħala l-att ta' l-Omer. Bil-Malti l-Omer hija kejla. Mela kull jum irridu laqqas naħsbu f'min aħna bħala dak il-frott. U jekk aħna dak il-frott ejja ħalli flimkien naħdmu biex ikun hawn iktar frott fid-dinja. Illa għaliex issa ħejġi jum bħalma jiġi Pentekoste. ħajġi jum il-mulej huwa meta se jiġi u jagħmel il-ġudizzju tiegħu. U huwa proprju dakinhar fejn Alla ser jifred it-tajjeb mill-ħażin. U aħna rridu nkunu marħsat it-tajjeb. Ma rridux nkunu marħsat il-ħażin.
U dan huwa xogħolna f'daw il-50 jum. Nofru lilna nfusna lill-Alla il-Missier sabiex nirringrazzjawh li aħna parti minn dak l-ewwel frott, imma mhux biss, issa li aħna sirna l-ewwel frott, xogħolna hu li naħdmu fl-għalqa tal-mulej biex ikun hemm iktar ħsad tajjeb, ikun hemm iktar frott u allura ikun hemm iktar ħsad. U dan huwa l-ħsieb tal-lum. Illi aħna nkunu dak il-frott illi waslu aktar frott lill-Alla il-Missier. L-ewwel lill-Lut u mbagħad lill-ġnus, in-nazzjonijiet. Kif jgħid l-Apostlu Pawlu. Xi ħaġa interessanti xi darba nitkellmu fuqha. Għaddejjin minn dak il-perjodu. Bħalissa aħna kmandati sabiex naħdmu biex iwettqu din l-Iskrittura. Sabiex jiġu salvati kemm il-Lut, meta ngħid il-Lut dawk in-nies li jimxu mal-liġi ma jemmnux f'Jaxua l-Messija, ma min-naħa l-oħra mbagħad hemm il-ġnus. Illi jemmnu f'Jaxua u għax jemmnu f'Jaxua ma jagħtux każ l-istruzzjonijiet, ma jiċċelebrawx il-festi. Ħabib tiegħi Alla ma jinteressax mill-festi li jagħmlu l-knejjes, Alla ma jinteressax mill-festi li jagħmel il-bniedem, għal Alla da ma jfisser xejn, qiegħda miktuba fl-Iskrittura, il-festi tagħkom jinnu bodhom. Ejja ma websux rasna, ejja ma naqgħux insabtu saqajna mal-art. Ejja nċedu, ejja verament nofru dak kollu li għandna ġo fina. Jekk aħna verament nemmnu li aħna l-ewwel ħsad. Ejja nofru dak kollu li għandna ġo fina u nimxu wara l-kelma tal-Alla. Illa fl-aħħar mill-aħħar, anke bħalma jgħid il-kittib ta' Ekklesjastiċi, issa wara li smajna dak kollu li għandek xi tgħid, wara li qrajna ma nafx kemm il-euro kotba, l-importanti hija ħaġa waħda, li nobdu il-kmandamenti. Dak il-ħsieb ħaniqafaw nofru talba lill-Missier, Alla tagħna, Missier tagħna, Kreatur tal-Univers, mulej niġu quddiemek dalodu nirringrazzjaw b'dan l-ewwel jum tal-att tal-kejl, mulej niġu quddiemek fil-preżenza tiegħek nitolbuk sabiex tkabbar fina mulej l-arfin tal-kelma tiegħek, mulej tina għarfa tal-kelma tiegħek sabiex verament inkunu rappreżentanti, sabiex verament inkunu frott tal-kelma tiegħek Mister Qaddis. Mulej inbilku lill-ismek li huwa Qaddis, l-isem li huwa fuq kull isem għaliex permezz tiegħek biss aħna ġejna salvati mulej. Huwa biss permezz tiegħek illi aħna aċċettati bħala parti mill-ewwel sad u ta' dan irringrazzjawk mulej. Mulej għallimna traqatek, għamel li matul dawn l-att ta' 7 ġimgħat nikbru fik anke wara dal-ħsieb qasir kemm hu qasir mulej. Għamel li nikbru fik, nikbru fil-kelma tiegħek mulej u jalla dan il-perjodu jkun taħsat ta' ħafna frott minn fost il-ġnus. Fisem ibnek mulej Jaxua is-situ s-salvutur tagħna, il-prinċep tal-paċi, ir-re tar-rejiet, irresqu din it-talba quddiem it-tron. Sakemm nerġa' narakom fi programmi oħra ħbib tiegħi fisem sħabi ta' Malta Messjanika, insemmilkom.